Jena l-ħajja nħares liha bħala xi ħaġa li t-tieni motivazzjoni biex ngħixha, u l-motivazzjoni nġibha minn ħafna persuni differenti, il-ġenituri tiegħi, ħuti, il-ħbieb tiegħi, tfajla tiegħi. Xi ħaġa li dawn in-nies ishom qed jimluni lili dejjem kuraġġ li inkompli ngħix, inkompli nsaħħaħ lili n-nifsi, bekk qed jirnexxieli nsaħħaħ il ta' madwari. Naħseb jiena persuna b'diżabilità tittifoka naqa' fuq l-abbiltajiet tagħha u fuq is-soċjetà importanti li aħna nkunu parti minnha bħala persuni li għandna diżabiltajiet differenti. Naħseb ukoll l-importanza li aħna ninaqdu flimkien hija essenzjali ħafna. Li jkollok persuni li b'diżabilità li jiġu empowered fis-soċjetà, li jiġu empowered f'ċertu kumitati, li jiġu empowered f'boards differenti anki within il-gvern, jiġifieri biex bekk naħseb jiena nkun nisimgħu il-ħna differenti, għax nemmen ħafna li l-persuni b'diżabilità kapaċi joffru ħafna lis-soċjetà. L-ħajja noħodha bħala talima naħseb li żied ktieb li jgħallimni jien, ktieb li mamul minn ħafna nies, li mamul minn ħafna sitwazzjonijiet, li xi kultant ħossok mhux daqshekk tajjeb, għandek mument li ħossok vera kontent li qed tgħix, għandek mument li qed tħossok li qed tissielet, li qed tipprova tiġġieled biex tgħix, ma naħseb dik mhux issue ta' li ngħaddi minnha jiena bħala persuna li għandi diżabilità, naħseb issue li għaddi kulħadd minnha. Rrid nikkrea xi ħaġa li timmodernizza s-settur ta' persuni b'diżabilità ġew Malta, timmodernizza fis-sens ta' mentalità, li nibdew nippromovu s-settur bħala xi ħaġa enerġetika li ninvolvu iżjed iż-żgħażagħ fih, li tkun xi ħaġa li qed tistenna li joħroġ il-ġid minnha, għalhekk kreajt l-NGO tiegħi Breaking Limits Movement insejjaħlu jiena qegħdin ħafna nies ġo fih mhix persuni b'diżabilitajiet biss, imma anke persuni oħrajn minn qasam tal-isports, minn qasam ta' biznis, minn qasam ta' akkademiku, ġifieri. Li bekk aħna flimkien qed jirnexxielna nkomplu naħdmu waslu l-messaġġ, il-messaġġ importanti li l-edukazzjoni hija xi ħaġa essenzjali f'dan il-pajjiż, l-edukazzjoni li nagħtuha lit-tfal tagħna, liż-żgħażagħ, għax nemmnu li huma l-futur tal-pajjiż, mhix ġust il-futur, jiena personali nemmen li huma l-preżent ukoll, u nemmen li il-mentalità biż-żmien inbidlet ħafna ma nkomplu ntejbuha, u naħseb l-għan ta' Breaking Limits jiffjorixxi ħafna minħabba li nisma' feedback minn għand ċertu nies, u tieħu pjaċir li tisma' li ċertu mentalitajiet qed jinbidlu qed inħarsu lejn abilità iżda mhux lejn diżabilità.